Esperjenza mill-isbaħ li mhux se ninsaqat, dan kien kliem Yasmin Zammit Stevens, l-atleta żagħżugħa li fl-Olimpjadi ta' Tokyo kienet l-ewwel Maltija li rrappreżentat lil pajjiżna fid-dixxiplina sportiva tal-weightlifting. Zammit Stevens kienet waħda minn 14 il-atleta finalista mara minn madwar id-dinja li ħadu sehem fil-kategorija tal-64 kilogramma tal-weightlifting. Kienet l-ikbar kompetizzjoni li qatt tagħmilt, naħseb hija l-ikbar kompetizzjoni għal kull atleta. Li nista' ngħid illi avolja mort kompetizzjonijiet kbar bħal European Championships u World Championships, ma kien hemm xejn illi hija esperjenza bħal huma l-Olympic Games. F'Tokyo, Zammit Stevens irnexxiela twaqqaf rekord nazzjonali ġdid hekk kif irnexxiela terfa' 84 kilogramma fl-snatch, filwaqt li fil-clean u jerk irnexxiela terfa' 105 kilogrammi. Dan ħalla li Zammit Stevens punteġġ ġenerali ta' 189 kilogramma. Apparti li nagħmel riżultati li nkun kbirija bih, xtaqna li nagħmel rekord nazzjonali fuq dak is-stage Olimpiku. Ġifieri kont kuntenta ħafna li rnexxieli u kienet diffiċli ħafna biex inżomm kalma u nagħmel dak ir-rekord, però rnexxieli u kbirija ħafna bih. Tkellimna wkoll ma' Jesmond Caruana, il-coach ta' Zammit Stevens, dwar it-ħejjiet mentali għall-logħob Olimpiku. Tilli tilħaq l-aħjar performance tiegħek fuq Olimpjadi hija l-iktar ħaġa importanti. Eċċetament ikun kbir u dal-kompetizzjonijiet u ovvjament meta il-prestazzjoni tkun waħda mill-aħjar, waħda li se tagħmel l-atleta ikun riżultat ħafna sodisfaċenti. Zammit Stevens qalqet messaġġ ta' ispirazzjoni għal dawk kollha li għandhom il-ħolma li fil-futur jirrappreżentaw il-bajda u l-ħamra f'kompetizzjonijiet internazzjonali. Atleti żgħar għandna kemm trid bażikament hawn grupp enormi ta' atleti żgħar li qed imorru tajjeb ħafna anke internazzjonalment. Ġifieri il-parir tiegħi huwa li jekk jogħġobhom kwalinkwa sport jibdew jipprattikaw ċertu dedikazzjoni għaliex il-qudiem ma tistax tgħid, jista' jkunu huma li sejrin għall-logħob Olimpiku.